Il-Prim Ministru Robert Abela indika li ma daħlulu l-ebda rapporti dwar l-allegat korruzzjoni fil-proġett tal-flyovers tal-Marsa. Ta' minkejja li l-proġett qed jiġi investigat mill-prosekuturi tal-Unjoni Ewropea fuq suspetti ta' korruzzjoni. F'kumment lill-ġurnalisti barra l-Parlament, il-Prim Ministru sqar illi qatt ma kellu rapporti dwar dan l-allegat każ ta' korruzzjoni u li sar jaf bih mill-medja. Naturalment jekk huwa minnu li hemm investigazzjoni mill-EPO, wieħed trid jistenna dik l-eżitu ta' dik l-investigazzjoni, qed ngħid jekk hemm investigazzjoni x'inha li wasal għandi huwa biss dak li hemm rapportat fil-medja. Li huwa fi żgur huwa illi l-proġett illi ġi rapportat dwar, jiġifieri dak tal-flyover tal-Marsa huwa wieħed illi kien essenzjali għall-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna u qed naraw il-benefiċċju li ħalla. Il-kuntratt tal-flyovers tal-Marsa kien jammonta għal xejn anqas minn 40 miljun euro skont Times of Malta, dawn is-suspetti ilhom jiġu investigati mill-Pulizija sa mill-2019 wara li ġie konfiskat il-mobile ta' Jorgen Fenek, l-istess negozjant li allegatament kien se jdaħħal 2 miljun euro minn dan il-proġett. Intant it-tlieta wara nofsinhar Net News staqsa lid-deputati parlamentari tal-Labor dwar dan il-każ serjissimu bil-maġġoranza saħħu li l-fatt li l-Prim Ministru qal li ma kien jaf xejn kien biżejjed. Dan fil-waqt li oħrajn iddeċidew li l-opinjoni tagħhom mhux relevanti. Ħansaqsik dwar il-flyover, x'qed jiġri dwarha di, ġifieri ma taħsibx li di kwistjoni kbira? Jiena naħseb li kulħadd għandu isegwi dak li għaddej, hemm l-awtoritajiet kompetenti li jistgħu jikkummentaw minn ix-xhiena. Naħseb intqalu l-istqarrijiet biżejjed fuq dak il-punt. Issa nħalli l-affarijiet li għandhom isiru jisiru. Diġà nagħtaw ir-risposti fuq dan il-każ m'għandix xejn nżid. Nsaqsi lilek l-opinjoni tiegħek. Qed ngħidlek m'għandix xejn nżid. Xejn ma jagħmel il-gvern dwarha? Diġà weġibtek u għandek taċċetta dik bħala tweġiba. Naħseb il-risposti dwar dan is-suġġetti nagħtaw. Onorevoli, x'taħseb dwar l-iskandlu tal-flyover? Mhux ħadd wieġeb? Il-Prim Ministru diġà weġibkom. Minna ħadd tiegħek nixtieq risposta minn għandek. Diġà weġibkom il-Prim Ministru. Ir-risposti tiegħi diġà ingħataw għax il-risposti tal-Gvern huma ċari biżżejjed. Il-Ministru Silvio Xkembri min-naħa tiegħu qal illi investigazzjoni mill-IPPO u allegata korruzzjoni mhux ta' inkwit għal minn hekk deputat Prim Ministru u deputat mexxej Laburista Chris Fern ma kummenta xejn dwar il-każ. Jinkwetak dak li ħareġ dwar il-kuntratt tal-flyover? Le, ma jidhirx li hemm affarijiet ta' inkwita. Kont marraf dwar il-kuntratt tal-flyovers? Il-fatti jibqgħu li għajnejn l-investigaturi reġgħu inxteħtu fuq proġett ieħor imwettaq minn Gvern tal-Labor. Proġett illi bħal dawk preċedenti spiċċa mifni b'suspetti, misteri u allegata korruzzjoni kontinwità minn amministrazzjoni għall-oħra.